Lejer, attenzjoni me klasta vojta zballu gowl. Imorru fil-vantax bil-zabu uġa Tigers. Permessa l-plebe numru 13, Ayoub Ahmad li japprofitta minn disattenzjoni difensiva b'mod partikolari tal-goalkeeper. Ayoub Ahmad jiftaħ l-iskola l-bil-zabu uġa Tigers. Robert, naħseb meta laqam. Jo l-ballun kit muskat. Jiprotestaw għal-handsball. Tukomek! Jiskur jew it-tieni gowl! Bil-Zabuġa Tigers, il-plejer bil-numru 13 Ayoub Ahmad, illi jiskurja t-tieni gowl u Ayoub Ahmad issa illi b'dan il-gowl l-iskurja, it-tnejn wieħed ukoll jiġi għal 22 gowl u allura se tkun issa interessanti se tkun ir-reazzjoni wkoll ta' AFM, però li jgħid huwa li Ayoub Ahmad jiskurja t-tieni gowl għal Bil-Zabuġa Tigers, 2-1 l-iskor. Xut tajjeb, xut saħtu, xut. Ta' l-EFM il maħafru. Il-lasta. ċans tajjeb emmek. Uri, u issa ser najjat l-ewwel unur li għanna fil-fatt il-best player ta' tournament. Best player ta' tournament ħatlif Ayoub Ahmad ta' Bil-Zabuġa. U top scorer, 24 gowl, top scorer dan il-kampjonat nazjonali, l-ewwel edizzjoni.